Wara li minn mindu twaqqaf il-programm tal-Unjoni Ewropea għal finanzjament ta' riċerka u l-innovazzjoni magħruf bħala l-Horizon Europe fl-2021, entitajiet Maltin benefikaw minn aktar minn 20 miljun fondi minnu, il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST ħabbar opportunitajiet ġodda ta' finanzjament. Dawn l-opportunitajiet huma mirati għal proġetti ta' riċerka u innovazzjoni, miżuri strateġiċi u inizjattivi leġislattivi li jitħadmu flimkien biex jipprovdu soluzzjonijiet li jkunu ta' ġid fis-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari għad-Sopparditanti esprima sens ta' gburija bil-parteċipazzjoni ta' Malta fil-Horizon Europe, b'entitajiet Maltin jiksbu aktar minn 20 miljun fondi mit-tnedija ta' dan il-programm fl-2021, b'opportunità unika għal riċerkaturi lokali sabiex jikkollaboraw ma' riċerkaturi u entitajiet rinomati Ewropej u internazzjonali. U qal li dan iwassal sabiex Malta tikseb aktar importanza u immaġini pożittiva fih dan l-Unjoni Ewropea. Waqt it-tħabbir tal-opportunitajiet ta' finanzjament kellmu wkoll iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Tonio Portuguese u Julien Guerrier, id-Direttur tal-Common Policy Center tal-Kummissjoni Ewropea. Il-proġetti għas-sena 2023 se jkollhom budget ta' 600 miljun euro. Dawn se jinkludu missjonijiet ambizzjużi sabiex jinstabu soluzzjonijiet għal uħud mill-akbar sfidi li qed naffaċċjaw illum. Entitajiet Maltin jistgħu jipparteċipaw fis-sejħiet preżenti u futuri b'finanzjament sa 100% tal-proġett sabiex jimplementaw l-ideat innovattivi tagħhom.